Waqt żjara fl-Emkas il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fakkar li l-Gvern Nazzjonalista minn dejjem kien pilastru biex titwettaq il-bidla meħtieġa fis-settur tal-edukazzjoni f'pajjiżna. Għalhekk iridu nibqgħu ninvestu f'dan is-settur għax verament nemmnu li n-nefqa fl-edukazzjoni mhux talli m'għandix tonqos iżda għandha tiżdied ta' kull sena. Nibqgħu determinati bħala partit illi nibqgħu mmexxu l-qudiem l-edukazzjoni u li nibqgħu ninvestu fl-edukazzjoni għaliex nemmnu inni n-nefqa fl-edukazzjoni mhux talli m'għandix tonqos imma talli għandha tiżdied kull sena biex bekk inkunu qegħdin impoġġu u nagħtu u nonfqu l-flus kif inhu meħtieġ u mhux jinħlew f'affarijiet oħrajn illi sfortunatament igawdu biss il-ftit. It-tlieta filgħodu Bernard Grech intlaqa fl-Emkas taraħa ġdid mill-prinċipal tal-kulleġġ il-Professur James Kallejja kif ukoll membri fl-amministrazzjoni tal-Emkas. Huwa kellu l-opportunità li jżur il-librerija ta' dan il-kulleġġ u li dan l-aħħar sar investiment f'dan il-post li jintuża minn bosta studenti. Matul din iż-żjara Bernard Grech iltaqa' wkoll ma' diversi żgħażagħ qed jattendu il-Freshers Week fil-bidu ta' sena akkademika ġdida. Din is-sena l-kulleġġ laqa' total ta' 8,000 applikazzjoni b'2900 student japplikaw biex jibdew kors full-time. L-istudenti kollhom l-okkażjoni li jitkellmu ma' Bernard Grech u jaqsmu miegħu l-isfidi qed jaffaċċjaw kif ukoll il-ħiliet li qed jakkwistaw permezz ta' korsijiet li joffri l-Emkas. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Gvern Nazzjonalista minn dejjem kien pilastru biex titwettaq il-bidla meħtieġa fis-settur tal-edukazzjoni f'pajjiżna u dejjem investa f'dan il-qasam u l-viżjoni li bdiet fis-sena 2000 wassal biex illum pajjiżna għandu l-istituzzjoni edukattiva tal-Emkas li flimkien mal-Università ta' Malta qed joffru possibiltajiet ġodda lil diversi studenti u jagħtu opportunitajiet ġodda lil kulħadd. L-edukazzjoni dejjem kienet pilastru importanti f'dan il-pajjiż, l-ekonomija hija pilastru importanti ieħor is-saħħa ukoll imma l-edukazzjoni hija dik iż-żerriegħa dik l-għodda li permezz tagħha iż-żagħżugħ tagħna t-tfal tagħna jkunu jistgħu dejjem jiżviluppaw u jimxu l qudiem. Partit Nazzjonalista dejjem emmen fl-edukazzjoni kemm mill-oppożizzjoni imma iktar u iktar mill-Gvern għaliex mill-Gvern wettaqna politika li mhux biss weldet l-Emkas imma li wkoll kompli tagħti opportunitajiet ta' studju fl-università, f'istituzzjonijiet oħrajn, fi skejjel ġodda li nfetħu. Allura mhux biss fukajna fuq l-allima, mhux biss fukajna fuq il-kurrikulum, fukajna wkoll fuq il-bini li huwa l-bżonn importanti biex l-istudenti kollu anki dak it-tamir neċessarju għall-iżvilupp akkademiku. Għal din iż-żjara preżenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Justin Xkembri u l-kelliem għaż-żgħażagħ Bernice Bonello.